Is-settur tal-enerġija huwa kruċjali għal pajjiżna u għalhekk huwa importanti li Malta tkun f'sitwazzjoni finanzjarja tajba. Dan stqarru l-ekonomista Michael Bray f'kummenti ma' One News dwar il-ftehim laħaq il-Gvern ma' kumpanija Ċiniża. Ftehim li permezz tiegħu il-kumpanija Ċiniża stinvesti 320 miljun euro fil-korporazzjoni Ena Malta. Fis-settur tal-enerġija huwa settur kruċjali biex l-ekonomija taħdem sew. Issa dan huwa importanti allura li l-kumpanija li tkun tipproduċi l-enerġija, f'dan il-każ Ena Malta, tkun f'sitwazzjoni finanzjarja b'saħħitha. Minħabba d-dejn li akkumulat l-Ena Malta kienet tinsab f'riskju kbir ma tibqax tiffunzjona. Meta jkollok kumpanija li għandha dejn għoli ħafna, dan huwa riskju li ma tibqax sostenibbli u ma tkunx iktar tista' tiffunzjona. Il-fatt li d-dejn ħajonqos dan huwa xi ħaġa pożittiva. Jgħid ukoll li investiment bħal dan huwa sinjal tajjeb għal pajjiżna. Kull darba li l-pajjiż jinnexxielu jġib investiment barrani, dak huwa sinjal pożittiv għax jidher li l-investituri barranin ikollhom fiduċja fil-pajjiż fl-ekonomija Maltija. Minnaħa tiegħu id-dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta, il-Professur Joe Falzon, ukoll kien pożittiv dwar dan il-ftehim. Kien ftehim importanti ħafna li l-Gvern innexxielu jġib kumpanija internazzjonali partner ma' l-Ena Malta. Ġifieri bi 350 miljun li ħajtuna ħanaqsu d-dejn kważi bin-nofs u xek bin-nofs. Falzon qed jittama li dan ħalli effett fuq il-mod kif titmexxa l-korporazzjoni. Importanti wkoll li peress li ħajkollok dil-kumpanija li jkollha one-third tal-Ena Malta issa, ikollok management aħjar għax huma sintendi jesiġu li jkun hemm management aħjar, management aktar professjonali. Allura l-effiċjenza fl-Ena Malta tikber ħafna aktar ukoll. Sa dan it-tant Tony Zara waqt il-programm TX spjega kif l-Ena Malta se waslet lil pajjiżna għall-istess sitwazzjoni tal-Greċja. Hija xi ħaġa li tkellimt ħafna fuqha għal dawn l-aħħar 4 snin u kemm il-darba qatt li l-Ena Malta kellha l-possibilità li ġib il-Malta għal livell tal-Greċja jekk ma noqogħdux attenti.